Waħda mill-problemi li spiss insibu fl-iskejjel sekondarji hija nuqqas ta' kotba bil-Malti f'suġġetti li lin mill-Malti nnifsu. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u d-Dipartiment ta' Tmexxija tal-Kurrikulu ħadmu flimkien ma' Edward Gilson sabiex jerġa' jibda jkollna kotba ta' kwalità bil-Ilsienna fis-suġġett tal-ġeografija. Dinja darna u proġett li sar mid-Dipartiment tal-Ġeografija fl-iskejjel tal-Istat. Il-moħħ waraj huwa Edward Gilson. Edward Gilson huwa l-uffiċjal edukattiv tal-ġeografija u dan ir-raġel kellu viżjoni ċara qudiemu li aħna appoġġjajniha mill-bidunet. Avviċinana u x-xewqa tiegħu kienet illi jiġu prodotti kotba bil-Malti għat-tagħlim tal-ġeografija fl-iskejjel. Xi ħaġa li aħna lqajniha bidejna miftuħin għaliex nixtiequ ħafna illi jkun hemm oħrajn bħalu li jagħmlu l-istess inizjattiva fl-oqsma tagħhom. Il-ħsieb kien illi il-tagħlim tal-ġeografija ikun jista' jsir ukoll bil-lingwa tagħna, bil-Malti. Għaliex, ħafna drabi il-Malti nassoċjawh u għadu jintuża biex jintalmu suġġetti aktar affettivi, ġifieri dawk is-suġġetti illi mhumiex daqshekk xjentifiċi. Il-reliġjon, il-Malti stess, il-studji soċjali, jintużaw wkoll għall-istorja, tagħlim tal-istorja. Imma imbagħad naqilbu għall-Ingliż għal suġġetti oħrajn. U dik hija xi ħaġa ta' ħsara għall-lingwa, għaliex il-lingwa nassoċjawha biss ma' dawn is-suġġetti li huma affettivi u mhux mal-qasam xjentifiku, mal-qasam li jista' aktar jieħdok il-qoddim fil-karriera tiegħek. U bħala kunsill aħna xtaqna li niżviluppaw dan il-proġett flimkien mad-Dipartiment tal-Ġeografija. Il-Kunsill jaħdem ħafna biex joħloq terminoloġija fuq sma diversi. Issa f'dan il-każ kellna diġà il-barka, rrid ngħid, ta' kotba antiki, ta' kotba oħrajn, illi diġà kienu nkitbu bil-Malti fuq dan il-qasam fil-ġeografija, temi Żammit, Annibale Preka, aktar lejna Lizio Zerafa, u anke kotba oħrajn li mhumiex direttament fuq il-ġeografija. Pereżempju, għax il-ġeografija hija qasam mifrux, allura tidħollok fl-oqsma tal-biodiversità, fl-oqsma tan-natura, tal-flora u l-fawna. U hemmhekk ukoll kienu saru u għandna kotba sbieħ u kotba tajbin miktubin minn awturi wkoll bħala Alfred Baldacchino, Victor Falzon u oħrajn illi jitrattaw l-oqsma illi jidħlu wkoll b'xi mod fil-ġeografija. Dan il-proġett allura qiegħed ipoġġi lil Malti f'tarġa oħra għaliex qed jiżviluppah f'qasam differenti li s-soltu forsi mdorrijin narawh u nisimgħuh fl-iskola bl-Ingliż. Dan il-proġett involva qabel xejn illi tiġi standardizzata t-terminoloġija. Jekk inti għandek 3 kotba, f'dan il-każ għandna 3 kotba, wieħed għall-aħħar 3 snin tas-sekondarja. It-Tielet sena, raba' u l-5 sena tas-sekondarja. Hemmhekk kien hemm bżonn li tiġi standardizzata t-terminoloġija ħalli minn ktieb għal ieħor jintuża l-istess terminu. Sewwa, jekk inti għandek biodiversity, tintuża dejjem biodiversità. Jekk inti għandek fejna fin, globigerina limestone, tintuża dejjem franka. U allura dan ridna li din il-ħaġa nagħmluha bisħab ma' nies speċjalizzati fil-qasam. Ma jkunux in-nies tal-Malti biss illi qegħdin jistandardizzaw dan il-kliem. U bis-saħħa ta' Edward Gilson ġie ffurmat grupp illi fih kien hemm kapijiet tad-Dipartimenti tal-Ġeografija u għalliema wkoll tal-Ġeografija u b'konsultazzjoni magħhom inħoloq glossarju ta' termini illi mbagħad setgħu jintużaw fil-kitba ta' dawn it-3 pubblikazzjonijiet. L-qasam tal-ġeografija huwa minnu nnifsu marbut ma' ambjent. Issa fil-każ ta' pajjiż Mediterranju bħal Malta, inti għandek ambjent mibni bil-ġebla tal-Franka pereżempju. Allura jixraq ħafna li tfal sa minn età ċkejkna jkunu mitħla ta' kliem li jeżisti bil-Malti bħal Mija Franka, illi allura ma jużawx il-kliem globigerina,
imma u wkoll ikunu jafu li globiġerina hija franka, li għandna kelma liha. Jekk nieħdu ambjenti oħrajn, pereżempju x-xari f'Malta, huwa importanti li tfal ikunu mitħla tax-xari u tat-tip partikolari tax-xari li ssib f'pajjiżi Mediterrani li huma differenti minn pajjiżi oħrajn. Allura, bis-saħħa ta' dawn il-kotba, qegħdin nagħmlu lill-tfal lil uliedna dejjem aktar konxji mill-kliem li jeżisti bil-Malti u minn l-ambjent li fih qegħdin mrobbijin. Fost id-drammi l-aktar magħrufa ta' Francis Ebeyer, insibu Menz, xogħol li jistħarreġ ir-relazzjoni tal-individwu mas-soċjetà. It-tim tagħna tkixxef dwar dan id-dramm ta' Ebeyer. Il-plejs ta' missieri kienu dejjem teatru tal-kontrasti ngħidlu jien. Allura hemm dik il-friction bejn daw iż-żewġ bejn George u Menz. Naturalment, mbagħad il-każ li kien hemm ikompli ħawar l-istorja. Issa l-Menz, jiena llum ġibt manuskritt miegħi milli kien bagħat mal-konkors. U kien rebaħ il-konkors, mbagħad kienu tellgħu il-Manuel Theatre fil-1967. X'qed ngħidu kemm 50 years, kważi 60 years. U kienet apparti minn kważi kollox li qatt kienaw Malti fil-Manuel. Ġifieri kien hemm qisu qabad u qasam il-vija tat-teatru għaw Malta. Ġifieri kien perjodu produttiv ħafna għal Francis u meta mbagħad tellgħu l-Menz u anke mbagħad kien rebaħ bil-vakanzi tas-sajf fl-istess perjodu u Boulevard mbagħad. Kien qisu ħadik il-fama Malta li jekk hemm play ta' missiera u ta' Francis Ebeyer, you had to be there, tkun hemm, tkun parti minnha, tifhem tissir tafu. Menz inkiteb f'nofs is-snin 60 der fis-67 hawn Malta. Ġifieri kien f'dak il-perjodu meta Ebeyer kien qiegħed jikteb primarjament drammi b'tema wiesa' illi tista' tajt daw l-avvenimenti seħħew fi kwalunkwe parti tad-dinja. Sewa kellu qabel vakanzi tas-sajf u Boulevard, dawk l-iktar tnej prominenti qabel dan id-dram, skużani. Jiġifieri qiegħed f'dik is-sitwazzjoni fejn għandu tema ħanajdu hekk universali fejn qed jipprova jitkellem dwar il-bniedem u l-problemi li jiffaċċja l-bniedem. Hawnhekk il-problema bejn l-individwu u l-komunità, l-individwu u s-soċjetà. Menz huwa dan ix-xieħ illi dejjem ħolom illi hemm xi post illi huwa perfett, hemm xi naħa fid-dinja fejn jista' jsib dak kollu li dejjem kien nieqes f'ħajtu. Sewwa u għalih dal-post huwa dil-belt illi dejjem ħolom biha fejn kollox jisma' li jimxi b'mod perfett. Sewwa bħala karattru jiġifieri narawh billi naraw ir-reazzjonijiet tiegħu u l-komunikazzjoni tiegħu man-nies li jgħixu f'din il-belt. Menz huwa l-individwu. Is-soċjetà li qed jippreżentalna dram hija soċjetà fejn l-individwu ma jistax jeżisti, fejn m'hemmx ħelsien illi inti tkun tista' tiddeċiedi dak li trid. Huwa stat li f'ċertu sens huwa l-esagerazzjoni tal-welfare state biex ngħidu hekk, fejn l-istat jaħsiblek għal kollox imma ma jħallik tiddeċidi għal xejn. Sewa, u din hija r-relazzjoni li għandu Menz u li naturalment ma jistax jaċċetta, m'għandux saħħa biex jiġġielidha u jispiċċa jażel li jmut għaliex mhix sitwazzjoni li għalih hija aċċettabbli. Ħafna affarijiet li qed jitkellem dwarhom dwar din is-soċjetà nistgħu
norbtuhom jew nassoċjawhom ma' Malta l-idea tal-industrija tat-turiżmu li qed tikber, l-idea tan-nies li iħarsu jaraw x'qed jagħmel ħaddieħor u jnemsu fuq xulxin u jridu jkun jafu kollox. Naħseb dawn huma affarijiet li risqin jew qed iresqu lil ebejjer biex imbagħad jikteb drammi bħal ħadd fuq il-bejt li huma iktar iffokati fuq Malta. F'ħafna drabi meta ebejjer jitratta problemi soċjali kien qiegħed jitrattom għaliex kien qed jarhom ġejjin fuqna. Pereżempju fi drammi oħrajn jitkellem ħafna dwar il-problemi ambjentali u l-qerda tal-ambjent. Hawnhekk naħseb li qiegħed jitkellem dwar il-periklu illi l-istat jikkontrollana ħajjitna b'tali mod illi ma jibqa' xejn illi aħna nistgħu niddeċidu għalina nfusna. Issa, fi snin 60, naturalment kien hemm letteratura diġà qabel li kienet qiegħda tantiċipa dan kollu, però ebejjer kien qed jara illi il-ċiviltà anki tal-punent nħallu barra dak li qed jiġi naturalment fil-vant tal-Ewropa, imma anki fil-punent l-istat kien qiegħed dejjem iktar u iktar jikkontrolla kull attività umana li sseħħ propju f'dak l-istat. Issa, ir-rilevanza llum, jekk naraw ftit illum kif aħna kontrollati mill-konsum pereżempju, l-idea li ebejjer jiżviluppa ħafna f'dan id-dram, bażikament hemm forzi kbar li jiddeċiedu x'nixtru, x'aġin nieklu, x'izraben nilbsu, eċċetera. Sewwa, u jekk ma nagħmluhiex bħalma jekk mezz ma jixtrix il-pasta u jikolha, m'intix membru minn dik il-komunità. Sewwa ġifieri hemm dawn l-affarijiet li fi żmienna probabbilment huma aktar drammatiċi huma aktar problematiċi milli kienu fi żmienu. Mal-aħħar ġenerazzjoni ta' poeti nistgħu noddu ħafna aktar il-ħna femminili, fosthom dak ta' Claudia Gauci. It-tim tagħna ltaqa' ma' Claudia sabiex isir jaf kitbieta aktar mill-qrib. Il-proċess kreattiv dejjem f'moħħi jibda bil-ħsieb u speċjalment issa li ħanibda nesperimenta fuq il-proża, qed naħseb fuq proġett tal-proża, naħseb ħafna fuq, ġifieri anke nkun qed insuq. Għalija dak huwa parti importanti ħafna mill-proċess kreattiv. Mbagħad meta finalment nasal għall-kitba, nħossni li sirt niffitta ħafna anke fuq il-kelma u nara x'kelma ħansib aħjar minn oħra skont il-ħoss li rrid noħloq u skont l-effett li rrid noħloq. Naqra ngħajjad ħafna drabi nħossha tgħinni ħafna meta naqra ngħajjad ħalli nisma' l-ħoss li nkun ħloqt jien stess u ħafna drabi meta naħseb f'kunċett nagħmel lista ta' kliem li jaqdi dak il-kunċett, dak il-ħsieb li għandi f'moħħi jew dik l-immaġni. U mbagħad nagħżel l-aħjar kelma li taqdi dak kollu li nixtieq nesprimi. Fetti li nitlaq nimxi sa fejn il-bużbiss jisserdaq fit-tru fis-simblija, sa fejn it-tenut tax-xari jitrekken kobba fil-blat, iħejji għal-lejl tila għalih bla ħoss minn isfel. Ix-xemx żelġet dara kollu mas-sema. In-nifs jevapora jaħraq kif imiss mal-blat selvaġġ. Saqajja jtajru żrar, trab terra fuq il-kappar. Il-qari fih innifsu huwa xi ħaġa li nagħmilha pjuttost kuljum. Imma mbagħad meta niġi biex nikteb u ma jkolli l-ebda idea ta' xejn, mill-qari nibda. Sija jekk ikun poeżija, jekk hux proża, sirt naqra dal-aħħar ukoll ġeneru pjuttost forsi f'Malta għadu ġdid, mhux daqshekk magħruf fejn iħaltu l-ġeneri, ġifieri jkun hemm taħlita ta' poeżija u proża fl-istess ktieb, u nħosshom jispirawni ħafna, ġifieri naqra u nitlaq minn hemm imbagħad. it-temi li
nispiċċa dejjem naqa' fihom huma l-iktar temi li huma qrib tiegħi bħala persuna, ġifieri għalkemm ivarjaw fihom infushom ukoll, ġifieri għandek minn relazzjonijiet bejn persuni, kemm familja u kemm relazzjonijiet ta' mħabba, mbagħad hemm il-ħajja u l-mewt u episodji, aneddoti li tismu fuqhom fil-ħajja ta' kuljum, il-pajżaġġ li hemm madwari. Dejn xahar ħuf insett, iżanżan qabli dil-mogħdija minn tarf sa tarf. Twila triq lura. Farfett il-lejl imferfex jaqtali ħsieb fit-tnejn, fi żrar żbilanċi l-wili sieqi, ġo ikraħ jiftaħni barriera. Se notor daqt ma tsokkor nieżel f'daqqa jtektek, bħal kliem iħabbaġ ġo rasi, imbagħad jitlaqni waħdi fid-dlam oħxon, inħossu riesaq bid-dritt spalti. Sakemm tgħaddi il-merħla ta' ġużi. Għal-futur għandi żewġ pjaniet, żewġ proġetti bħalissa. L-ewwel wieħed qed naħdem fuq il-ġabra ġdida ta' poeżija tiegħi. U din id-darba għalkemm forsi bħala temi huma pjuttost simili, xorta jibqgħu temi konfessjonali, temi privati, imma nħoss nimraħt iktar fejn jidħol stil. U il-proġett liħor li huwa l-qalbi ferm għax huwa xi ħaġa ġdida, huwa proġett ta' proża fej nimraħ daqsxejn fl-istorja tal-familja tiegħi u niġbru bħala memorji. U dan il-proġett jeċitani ħafna għax għalkemm semmur lura fi żmien u semmur fil-qalba tal-familja li hija l-qalbi. Fl-istess ħin ħan nipprova speċi nperreċ dawk l-aneddoti u l-episodji ta' epoka oħra li jgħixu l-familja tiegħi f'epoka oħra mingħajr ma nkun sentimentali żejjed, dik hija l-isfida wkoll u fl-istess ħin isiru l-istejjer ta' ħafna nies, jiġifieri intihom dik il-laqta letterarja u jappellaw għal kulħadd. In-naġa s-sewda bl-abjad li żar waħda li tibqa' dejjem l-art. Timxi miegħi, kultant tħokk ġisimha sħun ma sieqi. Tira l-ħsieb li waqgħajt ma' triq, twassalni sal-bieb u twieqi koħol. Tad-dar mistrieħa fix-xifer qed jiswid. Fuq is-setaħ jaħsadni l-qamar. Nofs felli f'nofs ta' triq, qisu ġugarell minn pjaneta oħra. Ninsa x'isimni fejn noqgħod, nirtab mal-arja tonda kristallina. Żewġ ċitri li ħabtuna imma li jagħtuna wkoll identità huma l-għajn u l-akka. It-tim tagħna tkellem ma' Olvin Vella, lecturer u riċerkatur, dwar l-istorja ta' dawn iż-żewġ ċitri. Nikdbu l-għajn u l-akka għaliex il-Maltin fl-antik kienu jgħidu dawn iż-żewġ sejjes. Għandna biżżejjed dokumenti li juru li il-Maltin kienu il-isnuhom u jażluhom minn sejjes oħra. Mhux biss kienu jgħidu l-għajn u l-akka, imma l-Maltin kienu jgħidu b'kollox 7 sejjes oħra li tlifnihom mill-Malti standard modern. L-għajn u l-akka huma żewġ konsonanti li writnihom mill-Arbi. Il-Malti huwa djalett Magrebin illi matul is-sekli sar l-Ilsien nazzjonali ta' dawn il-Gżejjer u allura din il-lingwa nikdbuha. Beda bħala djalett storiku tal-Arbi, illum huwa lingwa nazzjonali. Dawn iż-żewġ sejjes tlifnihom fl-aħħar 200 sena, imma l-Malti għandu storja ta' madwar 1000 sena u kienu preżenti fl-ewwel 800 sena tiegħu. Hemm tradizzjoni fost l-iskolari illi l-ħoss tal-għajn u anki tar-rajn żewġ konsonanti differenti fl-Arbi. Daqskemm huma differenti l-konsonanti P u B, par u bar, per eżempju. Illi jinkitbu bil-G u l-H ma' ġenba. Biżżejjed insemmu l-isem tal-belt kapitali tal-Iraq, Baghdad, illi fl-Ingliż kif nafu ninkiteb bil-G u l-H ma' ġenb xulxin. L-H hija konsonanti li tlifna ħossa milux.
Fil-fatt minn fost il-7 ħsejjes illi tlifna fil-Malti modern, ftit kienu il-nies tal-grammatika li kienu jilmentaw fuq il-pronunza żbaljata tal-akka, xieda li l-akka kien il-sena kważi kulħadd. Dawn iż-żewġ ċitri ma kienux minn dejjem jinkitbu kif niktbuhom illum. L-alfabet Malti huwa alfabet żagħżugħ. Wasalna lih madwar l-1924. Għalhekk kull min kien jikteb qabel bil-Malti kellu alfabet talih. Fosthom itri differenti għall-għajn u l-akka. L-akka ħafna drabi kienet tinkiteb daqs li kieku qegħdin il-ismu il-ħe u l-għajn kienu jikdbuha bħala akka u ġieli bħala ge. Aħna nikdbu l-isim Malti kif kienu l-isnu ħdari. Din mhix xi ħaġa tagħna biss. Anke l-Ingliż jinkiteb kif jinkiteb għaliex jirrifletti l-pronunzja qadima tiegħu. Pereżempju laħam u tiltaqa'. It-tnejn li huma mmit fl-Ingliż imma jinkitbu differenti għax il-pronunzja fl-Ingliż qadim kienet differenti. Għalhekk il-Malti jekk ikolli kelma bħala sħur niktibha bil-ge ħe li tirrappreżenta l-għajn għax hija xhieda li fl-antik kienet tiġi pronunzjata. Jgħidu li l-kelb huwa l-akbar ħabib tal-bniedem. Iżda żgur mhux l-uniku wieħed. Tul l-evoluzzjoni tagħna l-bnedmin, tallimna ngħixu ma' diversi annimali u tallimna ngħixuhom ukoll. Uħud f'darna stess, oħrajn fl-irtietet. Il-qwiel li writna minn ommijietna u missirijietna huma xhieda tal-qrubija speċjali bejn l-bnedmin u annimali oħra. Nibdew mill-klieb. Jgħidulek li l-kwiet trid tibża minnu. Jidher li dan l-għajdut jottu ukoll għall-klieb għax ngħidu ibża mill-kelb ħiemet jew kelb rieqed la tqajmux. L-oppost huwa minnu wkoll għax ngħidu li kelb jinbaħ ma jikdimx. Lil-kelb spiss impinġuh bħala annimal intelligenti u li jitgħallem mill-esperjenza, tant li ngħidu li l-kelb il-mismut kull ilma jaħsbu misħun. Skont it-tradizzjoni, il-klieb huma l-edewwa ddikjarati tal-qtates, tant li għalġiex minn nies li dejjem jagħtu ngħidu li donnom kelb u qattus. Għall-qtates ukoll għandna għadd sabiħ ta' qwiel, probabbli l-aktar magħruf fosthom huwa il-qattusa aġġelija frihomja jkollha li jirreferi għal min jagħmel xogħol ħażin frott l-aġla. Ngħidu wkoll li ftit laħam isebbaħ qattus. Basta ma jkunx il-qattus ta' taħdejna, għax il-qattusa tal-ġara ħiġġib magħha l-ħsara. U jekk insemmu l-qtates, ma nistgħux ma nsemmux ukoll il-ġrieden u l-firien, għax għal kull tom hawn ġeri, kif ifakruna tant tajjeb il-cartoons klassiċi ta' William Hanna u Joseph Barbera. Il-ġrieden huma magħrufa għar-riskji li jieħdu, tant li għandna l-qawl dur madwar in-nassa, fl-aħħar il-ġurdien jidħol fl-ingassa. Madankollu, l-esperjenza tgħallem tant li l-ġurdien il-kbir joqgħod attent min-nases kif jixet il-qawl, ġurdien xieħ ma jmissux il-ġobon, u kulħadd jaf kemm trid sabar sabiex taqbad il-ġrieden jew il-firien, tant li b'tifkira hekk għandna l-proverbju bil-kelma tajba toħroġ il-far mitqajba. Imma mill-annimali kollha, aktar huwa l-ħmar li l-għar li jaqlaħħa fit-tradizzjoni orali tagħna, għax għandna bosta qwiel li jikkummentaw fuq in-nuqqas tarfien jew ir-risq ħażin ta' dan l-annimal minkejja l-umiltà u s-simpatija tiegħu. Ngħidu li l-ħmar il-maħqur id-dubbiena li idur u li ġrejt daqs żiemel u bqajt lura daqs ħmar, jew li naħqa ta' ħmar qatt ma telat il-ġenna. Minkejja dan, il-ħmar jibqa' msemmi fit-tradizzjoni għax ġar lil Ġesu. Forsi l-unika fidwa għal dan l-annimal ħelu iżda b'xorti ħażina. Il-klieb u l-qtates, il-ġrieden, il-firien u l-ħmier mhumiex l-uniċi annimali li niltaqgħu magħhom fil-qwiel tagħna.
Għal min jagħmel x'jagħmel jibqa' ma jinbidilx. Ngħidu li il-ħanżir taqtalu dembu, ħanżir jibqa'. Fil-waqt li d-debba u n-nemla jagħmlu kopja stramba ħafna fil-qawl. Il-mart jidħol bid-debba u joħroġ bin-nemla. Hemm bosta ħbieb oħra tal-bnedmin li fl-modi sabu ruhom fuq fom niesna u baqgħu hemm niżla fil-proverbji, tant li nistgħu naqdu razzett sħiħ. U allura biex jiraq li nagħlqu b'wieħed mill-ftit qwiel li jsemmi r-razzett. Minkejja li huwa dwar ix-xita u mhux l-annimali. L-ewwel xita tkun għar-raba u għall-bjar. Jekk tissokta, bil-ġid li rtsitet u djar. Tistgħu taħsbu f'aktar qwiel dwar l-annimali? Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.